Id-Dar tal-Provvidenza ngħatat il-Premju taċ-ċittadin Ewropew għal Malta għal din is-sena. F'ċeremonja f'Dar l-Ewropa fil-Belt, id-Direttur tad-Dar tal-Provvidenza Fader Martin Mikallef ingħata l-medalja ta' dan il-premju mill-Membru Parlamentari Ewropew Elix Agius-Saliba. Id-Dar tal-Provvidenza ġiet ippremjata l-proġett tagħha il-Monument Aħniena li għandu l-missjoni li jintegra lin-nies b'diżabilità fil-komunità b'konformità man-normi u l-valuri Ewropej billi jipprovdi djar b'ambjent simili għal dak ta' familja. Fader Martin Mikallef spjega li dan ix-xogħol kompla jitwettaq anke fi ċirkostanzi diffiċli tas-sena l-oħra. Huwa ta' onur għalina li l-Parlament Ewropew oġbu jagħtina dan il-premju prestiġjuż. Dan huwa għalija rikonoxximent tal-ħidma li saret fid-Dar tal-Provvidenza u għadha qed issir. Id-Dar tal-Provvidenza sa mill-1968 bdiet toffri servizzi residenzjali f'Malta lil persuni b'diżabilità li dak iż-żmien kienu mċaħda saħansitra mid-drittijiet bażiċi tagħhom. Il-Premju taċ-ċittadin Ewropew jingħata kull sena għal kisbiet eċċezzjonali minn ċittadini fl-Istati membri tal-Unjoni Ewropea. In-nominazzjonijiet jistgħu jiġu sottomessi minn ċittadini Ewropej, gruppi ta' ċittadini, assoċjazzjonijiet u organizzazzjonijiet kif ukoll membri parlamentari Ewropej għal proġetti eċċezzjonali li huma jew in-nominati tagħhom wettqu. Il-Membru Parlamentari Ewropew Elix Agius-Saliba irrimarka l-ħidma eċċellenti tad-Dar tal-Provvidenza f'ċirkostanzi diffiċli mal-aktar grupp vulnerabbli ta' nies fis-soċjetà. Fi kliemu din hija l-aħjar dimostrazzjoni tal-valuri Ewropej li tipprovdi eżempju għalina lkoll.